Grupp ta' surġenti tal-Pulizija resqu protest ġudizzjarju wara li qalu li għal darbtejn dwarbu minn proċess ta' għażla li kien inġust u diskriminatorju u li ċaħħadhom id-dritt tagħhom li jkunu promossi għal grad ta' surġent maġġur. It-28 uffiċjal resqu l-protest kontra l-Kummissarju tal-Pulizija, kontra l-Bord tal-Appell tal-Pulizija, kontra l-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku, kontra l-Ministru tal-Intern u kontra l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. U ma qalu li huma wieġbu għal sejħa l-applikazzjonijiet maħruġa f'Settembru tal-2013 biex kunu promossi għal surġenti maġġuri tal-ewwel u t-tieni klassi. Is-sejħa kienet miftuħa biss għal dawk li kellhom esperjenza ta' xogħol relevanti u ippruvata. L-ewwel ċirkolari li kienet ippubblikata f'isem il-Kummissarju tal-Pulizija kienet mibdula mat-tieni ċirkolari bl-istess data u numru bħal l-ewwel ċirkolari iżda fiha dwaqqa ir-rekwiżit tal-esperjenza. Is-surġenti qalu li għalkemm issejħu għall-intervju f'Ottubru tal-2013 il-kriterji tal-assessjar u riżultati qatt ma kienu komunikati lilhom u ma kinux ippubblikati. Meta kienu promossi 13 surġent f'Novembru tal-2013, l-aħbar kienet ippubblikata fuq is-Sistema Nazzjonali tal-Pulizija u huma ntalbu jmorru fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-15 ta' Novembru f'nofsinhar. F'Mejju tal-2016 kien promoss it-tieni grupp għal surġenti maġġuri f'attentat biex tkun rimedjata l-inġustizzja li saret 3 snin qabel minħabba nuqqas ta' trasparenza fil-proċess tal-għażla. Għal darb'oħra, it-28 uffiċjal qalu li tħallew barra. U ma qalu li mhux biss kienu affettwati il-prospetti tal-promozzjoni tagħhom, iżda anke dħul tagħhom bata b'riżultat tad-diskriminazzjoni. Il-protest ġudizzjarju kien iffirmat mill-avukat Joseph Bonello u l-prokuratur legali Hilda Ellul Mercer.